Mhux aħjar jiffoka fuq dawn il-problemi soċjali, kif ħan indirizzawhom, kif maħħallu l-ħadd lura, kif innaqsu l-povertà, kif innaqsu t-traffikar ta' droga, kif innaqsu l-homelessness, kif innaqsu l-overpopulation. Ħbieb, dan huwa dak li ser jagħmel il-Partit Nazzjonalista. Mhux b'attakki personali, però billi nindirizzaw lil poplu Malti u Awċi kollu, ħbieb. Ejja, dan hu l-mument tagħna l-aħwa, dan hu l-mument tal-familji, taż-żgħażagħ, tax-xjuħ tagħna, tal-ħaddiema, tan-negozji, tal-Maltin u l-Awċin kollha. Dan hu l-mument tal-Partit Nazzjonalista, ħbieb! Ex-qar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borch waqt li kienet iwieġeb il-mistoqsijiet tan-nies f'attività li saret il-ħadd filgħodu quddiem id-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista sostna li sħarriġ wara li ieħor qed juri l-popolazzjoni qed tkompli tiżdied u qed ħalli impatt negattiv fuqna stess, effett li ħoloq il-Partit Laburista meta kellu pjan li jisplodi l-popolazzjoni b'importazzjoni ta' ħaddiema minn barra. Għaliex kellu jkun propju Partit Nazzjonalista mill-Oppożizzjoni illi ġab lura l-isptarijiet għal poplu Malti u Awċi kollu. Araw kemm għadda żmien minn mindu waqqajna il-kuntratti fraudolenti tal-Vital Stewards. Fejn bqajna? Fejn huma l-pjanijiet għal sptarijiet ġodda f'Malta u Għawdex l-aħwa? Dak huwa is-sitwazzjoni tal-gvern. Dawk huma l-prijoritajiet ta' gvern laburista, fejn suppost is-saħħa li għandha tkun il-backbone tas-soċjetà għax jekk ma jkollokx poplu b'saħħtu mhux ħajkollok ekonomija b'saħħitha, ħalla l-isptarijiet fis-sitwazzjoni li qegħdin li ma jistgħux jilaħqu mad-domanda. Mistoqsi fuq il-kriżi ta' traffiku Elix Borch spjega li din hija kaġun tan-nuqqas ta' viżjoni min-naħa tal-Gvern ta' Robert Abela dan fil-waqt li saħaq fuq il-bżonn li jkollna trasport tal-massa. Il-Partit Nazzjonalista jibqa' dejjem jitlob u jeżiġi illi verament nagħmlu pjan ċar fuq sistemi ta' mass transportation għal Malta u Għawdex. Dik hija l-uniku soluzzjoni biex verament nibdew intaffu il-problema illi għandna f'pajjiżna. Jiena fil-fatt anke din il-ġimgħa kif ġie il-Prim Ministru iżurna d-Dar Ċentrali fl-imkien ma' tmexxija tal-Partit Laburista, kienet waħda mill-punti li semmejtlu illi għandna bżonn verament mhux bil-kliem, mhux bil-propaganda, mhux billi nagħmlu l-billboards, verament naħdmu u npoġġu bil-qiegħda biex nagħmlu pjan holistiku għal sistema ta' mass transportation. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq fuq l-importanza li tissaħħaħ il-konnettività bejn iż-żewġ gżejjer u fakkar fil-proposta tal-Partit Nazzjonalista li jkun hawn investiment fi flotta ġdida ta' vapuri u spjega li bħalissa għandna 3 vapuri li kienu viżjoni ta' Gvern Nazzjonalista u li issa ilhom joperaw għal 25 sena dan fil-waqt li għandna vapur ieħor second hand. Brabta mal-ġustizzja Elix Borch semma li l-Partit Nazzjonalista għandu fiduċja sħiħa fil-ġudikatura u fakkar li l-Gvern abbanduna l-weda li timbena binja ġdida tal-qorti f'Għawdex u saħaq li l-Partit Nazzjonalista se jkompli bil-ħidma tiegħu sabiex din il-weda issir realtà bil-għan il-ġustizzja issir b'mod aktar effiċjenti. Hija ħasra illi kif rajna anke f'dal-aħħar ġranet u anke fil-passat tara politiċi jattakkaw lill-ġudikanti. Speċjalment ministri tal-ġustizzja illi attakkaw lill-ġudikanti stess. Din taħt Gvern Nazzjonalista ma ssir qatt żgur għaliex aħna nemnu fl-indipendenza tal-ġudikanti u fl-awtonomija tal-ġustizzja ta' pajjiżna sabiex verament tkun tista' tagħmel l-aħjar servizz mhux lilna imma lill-poplu Malti u Awċi kollu. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Charles Bonello fakkar li matul il-ġimgħa d-dieħla il-Partit Nazzjonalista se jkompli jiġġedded hekk kif se ssir l-elezzjoni tal-Eżekuttiv u fakkar nhar il-Ħadd li ġej ikun hemm l-aħħar laqgħa tal-Kunsill Ġenerali u ħeġġeġ lil kulħadd sabiex jattendi.